It-tnaqqis fis-sijat tax-xogħol għal kulħadd jipperikola l-impjiegi u l-kompetittività ta' pajjiżna. Dan kien is-sentiment espress f'konferenza organizzata mill-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem waqt diskussjoni jekk pajjiżna għandux jadotta ġimgħa ta' xogħol b'inqas sigħat. Dan kien spjegat fid-dettall mill-President tal-Assoċjazzjoni Ivan Refalo f'kumment ma' One News wara l-konferenza. Nemnu li huwa żgur illi m'hemmx no one size fits all. Dik hija l-ewwel ħaġa. L-oħra, il-punt ieħor illi dan għandna nħallu fidejn the individual partners li jażlu huma x'iridu jagħtu. Finalment hemm il-market forces li jistabilixxu supply and demand. Jiġifieri inti jekk ħadd tagħmel affarijiet li jiġbdu u jissarfu f'produttività iżjed, ħassib il-ħadd ieħor li jipprova jagħmel bħalhom. Fi preżentazzjoni li saret matul il-konferenza ġinnutat li dawk in-negozji li jiddependu fuq il-kuntatt dirett mal-klijent jew dawk li jrendu valur miżjud baxx huma fost l-aktar negozji li jistgħu jintlaqtu ħażin minn tnaqqis fis-sigħat tax-xogħol ugwali. Dan minn barra li ntqal li kif bdil il-leġislattiv mhuwiex l-aqwa metodu biex jitnaqqsu l-ħinijiet tax-xogħol, iżda bħalma jiġri f'pajjiżi oħrajn bħal Olanda, it-tnaqqis fis-sigħat tax-xogħol għandu jsir fuq ftehim bejn min iħaddem u l-impjegat u mhux b'tibdil fil-liġi. B'referenza ċara l-proposta tal-4-Day Week li kien iressaq bla doċċ il-Kap Nazzjonalista Alex Burġ fl-aħħar xhur, l-assoċjazzjoni appellat lil politiċi biex ma jagħmlux wedi fl-arja bla ma jsiru l-konsultazzjonijiet meħtieġa ma' min involut. Sa dan it-tant indirizza l-konferenza l-Ministru responsabbli mix-xogħol Byron Camilleri li qal kif il-Gvern se jibqa' jiddialoga b'mod responsabbli biex ikomplu joħloq sitwazzjoni fejn il-kondizzjonijiet tax-xogħol jistgħu jkomplu jitjiebu, iżda li ħalli fidejn il-partijiet li jagħmlu l-aħjar għażliet għalihom infushom. This is the approach we believe in. Options, not one-size-fits-all solutions. Flexibility, not rigid models. As we have seen today, what may sound attractive in theory does not always work in practice. This is why we'll continue to move forward carefully, responsibly, but also with confidence. We'll promote work-life balance, we'll protect service quality, we'll safeguard competitiveness, and we'll continue to build an economy that works for workers, employers,